L-Union tal-Infermiera u l-qwiebel l-MUMN qalet li l-Gvern Malti għandu jżomm f'moħħu l-ġid tal-pazjenti Maltin u Għawċin qabel ma jieħu deċiżjonijiet maħsuba biex jidher f'dawl sabiħ internazzjonalment. L-MUMN fakret kif l-Isptar Mater Dei mhux ilaħħaq mal-ħtiġijiet tal-Maltin u l-Għawċin. Sal-lum pazjenti qed jitħallew fuq stretchers fil-kuriduri, jeżisti nuqqas kbir ta' infermiera u sodot, m'hemmx rispett lejn il-privatezza u d-dinjità tal-pazjenti u hemm nuqqas ta' mediċini fost oħrajn. L-MUMN qalet li minn meta nfetaħ l-Isptar Mater Dei 3 kuriduri spiċċaw jintużaw biex jilqgħu fihom il-pazjenti. Fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni, l-MUMN qed tisħaq li s-servizz tas-saħħa f'pajjiżna mhux f'pożizzjoni li jiflaħ il-piż li jista' jġib miegħu influss ta' pazjenti minn pajjiżi oħra. Qalet li hemm pajjiżi kbar bħall-Istati Uniti li għandhom faċilitajiet mediċi li jifilħu jġorru dan il-piż. F'Mater Dei bħalissa diġà qed jitħaddmu prattiċi kontra kull prinċipju mediku b'detriment għall pazjenti. L-MUMN għamlet ċara li mhux se taċċetta li l-infermiera ikunu l-ħaruf tas-sagrifiċċju f'dik li sejħet bħala saga politika. Fl-aħħar nett l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel qalet li se tagħti l-appoġġ tagħha lil dawk l-infermiera li se jirrifjutaw li jagħtu l-kura lil pazjenti fil-kuriduri bħalma jiġri f'pajjiżi tat-tielet dinja.